Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Noffru dan il-quddisa għal ruħ Mario Butiġieċ fl-imkien mal-intenzjonijiet tagħna f'din il-għodwa nsellmu lilkom li qed isseguna mill-qrib u mill-bogħod biex minn dan is-santwarju iddedikat lil Madonna ta' Pinu impoġġu d-dispożizzjonijiet tagħna fil-mixja tagħna tal-avvent lejn il-Miliet Imqaddes. Ejjew nibdew billi nitolbu maħfra mid-dnubiet u mill-ħtijiet tagħna. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u bl-emin u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. U Alla li tista' kollox, għati lill-poplu tiegħek il-grazzja li jistenna bħerqa kbira l-miġja ta' ibnek il-waħdini biex kif għallimna l-istess Salvatur tagħna nisru ħammorru nħaffu biex nilqgħuh bl-imsiebaħ mixowla fidejna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarri mill-ktieb ta' bin Sirak. F'dak iż-żmien kam kisu nar Elija il-profeta u kelmtu kienet taqbad bħal ħuġġieġa u ġib fuqhom il-ġuħ u fil-ħeġġa tiegħu ċekkinhom filat. B'kelmet il-mulej għala kismewiet u 3 darbiet niżżel ukoll in-nar. Kemm kont imsebbaħ Elija f'eġubijietek u min jista' jiftaħar daqshekk? Kont meħud f'riefnu tan-nar, f'karru biżwiemel tan-nar. Int li kien miktub għalik li kellek iċċanfar għal żmien biex tberret għada Alla qabel ma jħeġġeġ, biex iddawwar qalb il-missier lejn ibnu u biex terġa' tqajjem trubijiet Ġakobb. Imberkin dawk li jarawk u dawk li rakdu fl-imħabba, għax żgur li aħna wkoll ikollna il-ħajja. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sarm responsorjali ngħidu fl-imkien reġġana għal ikonna Alla tal-eżerċti. Reġġana għal ikonna Alla tal-eżerċti. Orajta Iżrael għati widen, int li kiet fuq il-kerubini, qajjem il-qawwa tiegħek u wejja ħassalvana fl-imkien. Reġġana għal ikonna Alla tal-eżerċti. Erġa' ejja Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema u wara u żur il-din id-dilja u ħsieb dak li ħawlet lemintek, ir-rimja li jint kabbart għalik fl-imkien. Reġġana għal ikonna Alla tal-eżerċti. Ħatkun idek fuq il-bniedem tal-emintek, fuq il-bniedem li jint saħħaħt għalik. Aħna ma nitbedux minnek, roddinna l-ħajja u aħna insejħu ismek fl-imkien. Reġġana li konna Alla tal-eżerċti. Inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħejju t-trek tal-mulej idrittaw il-modijiet tiegħu, il-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien, waqt li Ġesu kien nieżel minn fuq il-muntanja, id-dixxipli staqsewh: Mela
kif jgħidu l-kittiba li għandu l-ewwel jiġi Elija? U weġibhom Elija jerġa' jiġi iva u qiegħed kollox f'postu. Imma ngħidilkom li Elija ġie. Huma baqgħu ma għarfuhx. Ġabu ruhom miegħu kif oġobhom. Hekk ukoll bin il-bniedem għandu jsofri ħafna minnhom. Imbagħad id-dixxipli fehmu li kien qed jgħid għal Ġwanni l-Battista. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Krist. Fil-mixja tagħna lejn il-miliet, il-mixja tal-Avvent, sa se nidħlu għat-tielet ħadd tal-Avvent mill-lejla, jissemma ħafna Ġwanni l-Battista. U marbut ma' Ġwanni l-Battista l-aħħar profeta tal-Antik Testament, hemm il-profeta Elija li jissemma llum. Interessanti kif Ġesu juża l-Ġwanni l-Battista u mbagħad l-Elija li kien bniedem importanti ħafna, tant illi fil-Vanġelu ta' San Mark fin-nofs tiegħu il-kapitlu 8, għax dak fih 16 il-kapitlu l-iqsar u l-eqdem Vanġelu li qegħdin naqraw fil-ħdud matul din is-sena, Ġesu jgħidilhom imma n-nies min jgħidu li hu bin il-bniedem. U qalulu xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija, jiġifieri qegħdin isemmu profeti importanti, nies importanti. U fl-istess ħin Ġesu jgħidilhom imma intom il-dawn mhux biss ma lqajtuhomx, imma wkoll irrifjutajtuhom. Ma lqajtuhomx, ma lqajtux il-messaġġ li ġabulkom. Fil-fatt ikompli jgħid jiġi bin il-bniedem għax Elija ġie. Lil-Elija ma lqajtuhx. U l-bin il-bniedem ukoll ħaġġaluh isofri ħafna. Asmaħħa l-profezija ta' min qiegħed jitkellem dwar dak li kellu jgħaddi minnu Ġesu biex lilu u lilek ma jħallinix fid-dnub. Ejjew inkomplu dil-quddiesa u nindunaw li mhux biss iż-żmien jew in-nies ta' żmien Elija ma laqgħux il-bxara tajba. Imma jista' jkun li anki jien u int ma nilqgħux il-Ġesu. Hekk qegħdin f'mumenti fejn ħafna nies jistgħu jersqu għal konverżjoni għax twesset ħafna it-triq tat-telfien u djaqet ħafna it-triq tal-ħelsien. U allura nitolbu minn dan is-santwarju għażiż biex ħafna nies ikollhom xorti mhux biss li jisemgħu fuq Ġesu, imma wkoll li jarfuh. U meta jarfuh, jilqgħuh. U meta jkollna l-Ġesu f'qalbna, jiġifieri nilqgħuh kif għamlet Marija ta' Nażaret, ħajjitna tinbidel. Ikun hemm ħafna paċi, ikun hemm ħafna fejqan, ikun hemm ħafna tranquillità. Dil-grazzja nitolbuha lill-Madonna ta' Pinu dalgħodu. Imma nitolbuha l-iktar għal dawk li jinsabu l-bogħod u forsi programmaw kollox għall-miliet, imma mhux li jagħmlu qrara tajba. Programmaw dak kollu li għandhom jagħmlu ħajspiċċaw bla nifs għax qatt ma tlesti dak li għandek tlesti, imma mhumiex lesti jew maħniex lesti li ninżlu għarkubtejna quddiem Alla u ngħidulu sirt bniedem bħalna. Lill-profeta Elija ma laqgħuhx. Il-pritki ta' Ġwanni l-Battista irrifjutawhom. Lilek ukoll ma kellhomx wis għalik. Atina l-grazzja li bħal Marija ta' Nażaret nagħmlu wisa fil-qalb tagħna, imma l-ewwel fuq kollox inwelduk f'ħajjitna bil-fiduċja, bil-fidi tagħna fik. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew issa nresqu lill-mulej it-talb u l-intenzjonijiet tagħna.
Ekk għal kull invokazzjoni ngħidu ejja mulej Ġesu flimkien. Ejja mulej Ġesu. Għal-mexxejja tal-Knisja biex jarfu l-ħidma profetika tal-Ispiritu Santu fil-membri kollha tiegħek u b'mod speċjali fil-lajċi nitolbu. Ejja mulej Ġesu. Għal-bnedmin li ma jridux jammettu li inti s-sitt tal-istorja u kedu t-tama tagħhom fid-destin u s-superstizzjoni nitolbu. Ejja mulej Ġesu. Għal-ħaddiema biex jifmu li l-qalbi onest ta' dmirhom jgħin għal-bini tas-saltna tiegħek fost il-bnedmin nitolbu. Ejja mulej Ġesu. Għalina biex nimpenjaw ruħna ħalli nemnu fil-kelma li inti rrivelajtinna permezz ta' ibnek Ġesu li hi biżżejjed biex tarrafna l-imħabba li inti għandek għalina nitolbu. Ejja mulej Ġesu. Minn dan is-santwarju għażiż, permezz tal-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, nitlob għal kull wieħed u waħda minkom. Nitolbu l-mistrieħ ta' dejjem għal eżistana mejtin, partikolarment ir-Ruħ Għażiża ta' Mario, għal dawk il-familji li dal-lejl tilfu l xi ħadd ta' għażiż, għal dak is-saċerdot li għandu bżonn it-talb tagħna, għal dik il-persuna li llum se jkollha riżultat fuq saħħitha. Tolbu għas-seminaristi, għad-djakni, u għal dawk kollha li l-lejla għada se jippritkaw biex għandru l-kelma talla l-aktar waqt in-novena tal-miliet. Ir-resq u t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa. Dan kollu nitolbulek bi Kristus Sidna. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima das-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru li jint waqqaftu b'qawwa kbira hemmhekk isseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristus Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej tajjeb u taġita għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu u bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel. Fetħilna triq tas-salvazzjoni biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu l-premju li issa qed nisru għalih nistennewh bit-tama x'kont int stess li wettulna. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek Qaddis. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata minn rajħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħal kalċi. Reġa raddi l-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal ħudu ixorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom mal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja, l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek li jam xerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Mario u l-mejtin tal-familja Butiġieġ. Għamel li kif huma bil-magħmudija, mitu fibnek u bħalibnek hekk fibnek bħalibnek jirxuxtaw għal-ħajja. U issa nitolbuk tiftakar fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek, ħenna lina il-koll nitolbuk wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet, aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim waqda li jintrit fin li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il corpo e il sangue di Cristo unito in questo calice diventi per noi cibo e bevanda di vita. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. U li Ġesu għamel li din itqarbina bil-ġisem mid-demm tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnija tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua messa.
لا تدوس ايا مولاي ايا لا تدوس. nitolbuk mulej il-ħnina tijek, b'dil-għajnuna ħaddisa li ħadna, neħilsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal-festa li ġejja bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.